Daniel, ninsabu hawnhekk fi triq is-sur. Is-sur. Triq is-sur. Is-sur Is-sur Joe, x'imiegħu ħammur Jista' jkun li ħaniltaqgħu mas-sur Joe, imma s-sur għax hawn is-sur. Ma nafx sansaqsu lilu għax jien għandi dubji kbar. Jiena ngħidlek triq is-sur Joe di, fimt? Sur. Ma kieku taw. Imma is-sur. Imma s-sur Joe. X'imkien li law. Xi ġmiel ta' ġurnata ħarġet inqas nista' nemmen illi mhux xita. Taħbita soda, sa. Għandu di ħubda. Kif aħna? Aħna rajt biex nkunu ċerti ma' minn qed nitkellmu. Ma ġewwa Bela mill-Isla. U inti kellek x'taqsam ma' bastiment, ma' mudell ta' bastiment? Jiena iva għandi x'taqsam mal-baħar u mal-istorja tal-Isla. Mela Kollha xi mħawwar flimkien. għalik, kif inti? Tajjeb, grazzi. Tajjeb. Illum ħanamlu dawra żgħira ma tista' tgħid ma' xatt tal-Isla, ma' dawra tal-Isla minn għajnejk imma, mill-point of view tiegħek. Għajnejh blu, bħal-baħar ukoll. Joe, inti l-Isla twiliet? Jiena tammit l-Isla wkoll, ġifieri noqgħod l-Isla u nispera li l-aħħar kapitlu jkun hawnhekk ukoll. Baqalu, dak nispera. Għazek mistoqsija kbira, xi tfisser l-Isla għalik? L-alfa u l-omega. Kollox. Kollox. L-Isla, l-baħar, il-bastiment, il-familja. Ġifieri minn xkun di saret xi ħaġa, ġifieri l-aktar mod naturali. Din hija belt tal-baħar. Ħafna nies mill-Isla kienu baħħara, imdawrin bil-industrija tal-baħar, u nistgħu ngħidu li l-rivoluzzjoni industrijali bdiet minn warajna minn fuq is-sur fejn semmaru aktar tard, jiġifieri ma nispjegaw aktar il-qudiem. Mela lix imorru fl-ewwel post. L-ewwel post vera għandek il-bot, għalik. Naqsmu Jaf triq. kemm għandhom sejrin. Issa nistennew tal-linja Morru il-Gardjon. Vera għandek il-bot, Naħseb hawnhekk jekk issemmi l-Isla, in-nies il-Gardjola l ma tiġġew moħħhom. Fil-fatt, fit-tarf tal-ġnien, il-famuża Gardjola hija il-post fejn kienu jagħmlu l-assa. U saret ikona nazzjonali. Ġifieri tara Gardjola tal-Isla li hija waħda mill-isbaħ li għandna f'Malta, għax hemm ħafna Gardjoli, imma din hija partikolari. Fil-fatt biex ma tinqeritx fil-gwerra dik kienu żarma wa ġebla. Kienu nnamaraw il-ġebel biex fil-gwerra ma tintlaqx u ma kienu ibnew kollox. Imma kieku ma neħħewix, kienet tintlaqat? Naħseb iwa ta' 99% għalla vajja l-istorja ma tax timbena fuq is-suppożizzjonijiet. Fil-fatt ħaġa Imma ġifieri niżlu bombila u żgur. L-Isla kienet, eżatt, relattivament, l-Isla kienet waħda mill-iktar postijiet. Fil-fatt meta Churchill ġiżu l-Isla u ritratti ta' għal speċi kull ma baqa l-Isla huwa emerxell. Dak preċiżi kelmiet li kien qal. Jiena ukoll interessanti illi jekk inħarsu warajna hawnhekk hawn il-Knisja ta' San Filippu. Matem tal-Vitorja u matem ta' Bormla n-naħħa l-oħra. Issa l-Ġermaniżi kienu jiġu jattakkaw bl-ajru. Kienu ingħataw instructions dawk. Il-Knisja ta' San Filippu li meta tkun ġej bl-ajruplejn tara rota ħamra minn fuq. Jisar roundabouts li jagħmlu xi kultant. U n-naħa l-oħra hemm ta' Bormla biex dawk jekk jista' jkun ma jaqtuhomx. Biex u kien bearing għall-pilots biex iduru magħhom. Għax hemmhekk hemm il-dockyard. Jew kien marker iktar minn. Kien marker tagħna u ta' Bormla fil-fatt ta' San Filippu ma tantx intlaqtet u ta' Bormla ma ntlaqtitx. Hawnhekk kienħobbu kemm fis-sajf, kważi ngħidlek iktar fix-xitwa. Għax fix-xitwa tara ifhimni speċi il-baħar in-natura hekk fl-eqel tagħha. U għalija x-xitwa jiena xitwi, jekk ħobb ix-xitwa mis-sajf. Għalhekk il-baqra tinbeħ kollox minn ħobb ħaġa minn oħra. Fil-fatt hawnhekk jogħġobni wkoll għax inti meta eżempju jiena nħobb ħafna l-istorja tal-Isla. U meta tiġi hawnhekk qisek qed iddaħħal kollox f'kuntest. Għax inti ma tistax iddaħħal l-Isla biss. Għandek il-Birgu, għandek il-Belt, għandek il-Marsa, għandek kolli. Ġifieri hawnhekk inti għandek kollox f'kuntest. Ġifieri mhux kollox waħdu hawn. Innaħal oħra mhux kollox waħdu. L-ispirazzjoni mill-kidba tiegħek jista' jkun ġiet minn hawn ukoll? Kollox jista' di parti minnha. Il-karrakka żgur. Il-karrakka. Il-karrakka inkont naħdem il-Mużew Marittimu. Kont taħdem? U kont Executive Keeper of Models, kont host il-modelli. Fil-fatt il-karrakka kienet Miss Order of St. John. Ġifieri kienet l-aktar bastiment biex jiftaħar bih il-Grammas. prestiġjuż, dak li l-flagship.
di mudell tagħha ma jeżistix, jew jeżisti, imma mhux maħdum b'mod akademiku. Fil-fatt aħna minn ħafna riċerka l-mużew minn stabet ta' pizzerija f'mużew barrani tal-Karrakka, impitra b'mod naiv, imma int għandek il-basics tad-design qiegħed hemmhekk. Allora, dina meta mbniet dal-mudell, ħadna ħafna informazzjoni minn sorsi differenti. Għana mbagħad inti taqqat kollox daqqa. Eżempju, il-Bożi jagħti diskrizzjoni, ġakomo Bożi kien bil-istudjużi u storiċi Il-Bożi. Ifimni għax Mel-ejja għax qed jafa il-ħin. 30 sekonda. tibda minn issa. U da fost id-deskrizzjoni jagħti li l-arbru tagħha tant kien kbir. Illi trid xi 10 minn nies jew ma nafx kemm biex iduru mal-arbru. Għax għamilt jiena biex inkun eżatt. Sibt dal-kwantità ta' nies qed jagħmlu ċirkonferenza u nirreġistrejtu fl-iskala li rridu. Ġo, sinonimi mal-isla, u xek. Eżatt, l-isla labet part importanti fl-assedju u dit-triq jgħidu triq is-sur ovvjament għax ħafna il-bażiku ta' swar qiegħda tindaħħa. Issa llum is-swar inbidlu ħafna, il-għax fi żmien il-kavalli kienu mod ieħor u peress l-Ingliżi ħadu dil-biċċa kollha f'taħt idejhom iridu iwaqqgħu is-swar parti minnu u jagħmluhom dritti biex jakkomodaw il-baċiri. Ġifieri llum l-outline tal-swar huwa totalment differenti. Okej. Ġej fid-dajsa jien. Insomma, tant ġejjin fejn qegħdin imma qed waħlu l-isterju ġbin. Kif konna qegħdin ngħidu matul iż-żminijiet insar ħafna alterazzjonijiet. Nieħdu eżempju dil-mina hawnhekk. Jekk qed taraw qiegħda simmetrika, is hawnhekk waqfet. Jiġifieri xi tfisser dak illi l-ħajt tresaq in-naħa tal hawnhekk. Xi darba kien hawn mina imma bnew biċċa minna. Eżatt. L-erien u l-leġendi fl-isla jgħidilna naqra ġew. All right, hawnhekk qegħdin ħdejlar tas-Sirena u fuq hemm cave tal-li baqa' mill-Villa tal-Gran Mastru. Tas-Serena jgħidilna naqra. Tas-Serena hija leġġenda, biex ikunu ċari, dinha mhix verità, hija leġġenda. Immaġina ħafna snin ilu, qabel ma ġew ġi l-ordni f'Milisla, la kien hawn breakwater ma kien hawn xejn, kien hawn maltempata kbira, u jien għati li kien hemm Serena qedhom barra l-port u tant kien hawn il-baħar li kaxkara fil-ara hawnhekk. Mill-belt ngħidlek kienet is-sirena Jista' jkun ukoll. ħada raw. U ta' fuqna. Ta' fuqna kif qed l-ewwel hija parti mill-villa tal-Gran Mastru kien baqa' minnha. Bil-veduta. Eżatt, fil-fatt kien għażel hawnhekk il-Gran Mastru biex meta kien hemm l-inkwid il-Birgu. Isib ruħu malaj il-Birgu minn hawnhekk qed jara kollox u għall-loġistika. Għall-loġistika. Anke jekk jgħid jisimgħu minn hemmhekk. Speċjalment fil-kwit dik iż-żmien. U ħansaqsuk il-mistoqsija illi kulħadd isib diffiċli. Li kieku ġew inti ma kontx mill-Iżla minn fejn kont tkun. Jiena l-Birgu nħobbu wkoll ta' ġifieri, imma biex noħroġ minn hawnhekk kieku nażel Marsa Xlokk. Marsa Xlokk hija fishing village. Jaffaxxinani l-ambjent tagħha. Ovvjament daqsxejn tal-ora fil-bot kien iktar remot, kien iktar romantiku nazzarda ngħid. U dawk il-ħafna dajjes lejn xulxin, ikkuluriti. Għandek l-istorja ta' dajjes hemmhekk għax tara t-tradizzjonijiet għadhom miżmumin. U dik anke bħala kuluri, ngħid tal-Osiris. Mid-dajjes għamennija dik ukoll. Ġew mela minn hawnhekk aħna l-ġimgħa d-dieħla għal Marsa Xlokk insellmulkom mill-Isla.